Ir-regolament il-ġodda l-bennejja m'għadhomx jaqgħu taħt il-kodiċi tal-liġijiet tal-Pulizija tal-1854 imma issuma parti mill-liġi sussidjarja taħt l-att dwar il-bini u l-kostruzzjoni l-BCA. F'laqgħa mal-ġurnalisti l-Ministru responsabbli mir-riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard spjega li r-regolament il-ġodda qed jipprovdu d-definizzjoni aġġornata tal-bennej jew bennej liċenzjat. Żied li jistabbilixxu r-responsabilità tiegħu mhux biss li jkun jaf jaqra l-istruzzjonijiet li jagħtih il-perit bil-miktub u jimplementhom skont livelli ta' saħħa u sigurtà, imma wkoll li jkollu għarfien biżżejjed biex f'każ ta' istruzzjoni dubjużi mill-perit il-bennej jiddiskuti miegħu. Bil-liġi sussidjarja twaqqaf il-Kumitat dwar il-liċenzjar tal-bennejja tal-BCA, kompost minn persuni li għandhom għarfien fis-settur fosthom bennej liċenzjat u żewġ periti b'wieħed minnhom b'10 snin bil-warrant. Il-perit Godwin Aġus li huwa chairman ta' dan il-kumitat għal il-kumitat se jkun qed jevalwa l-kompetenza professjonali tal-applikant permezz ta' eżami bil-miktub jew orali kif ukoll eżami prattiku li jsiru biex jiġi stabbilit il-livell ta' kompetenza tal-applikant fis-sena tal-bennej. Il-kumitat jista' jissoġġetta lill-applikant għal eżami fost oħrajn fil-ġeometrija, fis-saħħa u s-sigurtà, fil-kostruzzjoni tal-bini u fl-istrutturi tal-konkrit skont skeda 2. Se tkun l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni li mbagħad toħroġ il-liċenzja li se tkun valida għal sentejn, mhux biss għal sena kif kienet qabel din ir-riforma. Il-Perit Aġus żied li r-regolament il-ġodda mhux se jittolleraw abbuż u min ma jimxix mal-kundizzjoni tal-liċenzja jista' jeħel penali sa' 2,000 euro f'każ ta' reat kontinwat, multa ulterjuri ta' 50 euro kuljum minn barra l-possibilità ta' sospensjoni jew revoka tal-liċenzja. Il-kap eżekuttiv tal-BCA Rodrik Bonnici qal regolament il-ġodda jagħtu wkoll is-seta lill-awtorità dwar il-bini u l-kostruzzjoni li titlob lil bennejja liċenzjati biex jattendu korsijiet ta' aġġornament li jkunu neċessarji minn żmien għal żmien li wkoll huma marbuta mat-tiġdid tal-liċenzja kull sentejn. Il-Ministru Jonathan Attard temm jgħid li dawk kollha li għandhom liċenzja ta' bennej li hija valida se jitħallew joperaw iżda se jintalbu japplikaw għat-tiġdid tal-liċenzja tagħhom sa mhux aktar tard mill-31 ta' Diċembru ta' din is-sena. L-aspett ta' impenji li għandna fil-manifest elettorali li huwa l-programm tal-Gvern għan-NIVA, ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika marbuta mal-mewt traġika ta' Jean Paul Sofija, imma wkoll għandek aspetti li jmorru lil minn dawn iż-żewġ aspetti rakkomandativi biex ngħidu hekk għax il-ħidma għaddejja fuq diversi aspetti li għandha twassalna biex noħolqu kultura ta' responsabilizzazzjoni fis-settur tal-kostruzzjoni u nkomplu wkoll insaħħu l-aspett tas-saħħa u s-sigurtà fil-pajjiż. Wieħed jista' jċempel fuq il-helpline il-ġdid 138 għal aktar informazzjoni dwar dawn l-aħħar riformi fis-settura.